Hija l-qagħda ekonomika fil-pajjiż li tkompli tħeġġeġ lil kumpanija bħal Parsons tinvesti bil-kbir f'pajjiżna. Issa l-kumpanija tiffoka fuq il-viżjoni tal-esportazzjoni u għal dan il-għan ukoll kienet inaugurata faċilità moderna ta' pakkjar b'investiment ta' 27 miljun euro. L-inaugurazzjoni ta' din il-faċilità saret mill-Prim Ministru Joseph Muscat u ċ-Chairman tal-kumpanija Louis Farrugia. Bil-kap eżekuttiv Norman Aquilina jispjega lill-udjenza preżenti għall-inaugurazzjoni il-ħsieb wara dan l-investiment. Issa, b'saħħa ta' dan l-impjant il-ġdid li għandna, ħankunu f'pożizzjoni nistgħu nesportaw mod iżjed kompetittiv b'prodotti li nafu li hemm suq interessanti għalihom. Sa issa l-kumpanija Parsons tesporta mal-400 container fis-sena. Iżda dan mhux biżżejjed għal waħda mill-iktar kumpaniji ambizzjużi li issa ollit li pakkjar tal-prodotti għall-ogħla livell internazzjonali. Kien hawn li Aquilina enfasizza li jridu jieħdu l-okkażjoni mill-klima li teżisti f'pajjiżna. L-ekonomija sejra tajjeb fejn aħna għandna suq stabbli, fejn għandna preżenza tajba, però kif għadt qabel aħna l-mira tagħna li issa nagħmlu dik il-qabża fil-kwantità fej irridu issa bil-fors nħarsu barra minn xtutna. Matul dawn l-aħħar snin Parsons investit ukoll fit-taħriġ u titjib tal-impjegati tagħha biex l-investiment li jsir jintuża b'mod għaqli. U fil-waqt li suq internazzjonali huwa wieħed importanti għall-kumpanija, dak lokali wkoll qed jgħin biex jibqgħu għaddejjin b'suċċess, kif spjega ċ-Chairman ta' Parsons, Louis Farrugia. Tal-ekonomija hija tajba, ġifieri fis-sens nafu r-riżultati tal-GDP growth. U mingħajr dak il-growth, ovvjament, aħna mhux morru tajjeb daqs ikollna ekonomija tajba. U bil-proġett inawgurat diġà beda jitfassal il-pass li jmiss. Il-parti antika tal-birrerija ħanamluha business center, business park, 18 l-1000 metru kwadru ta' uffiċini. F'diskors ta' Prim Ministru sodisfatt bl-iżvilupp li qed jara fil-pajjiż li jmexxi, Joseph Muscat għamel referenza l-investimenti li tħabbru jew tlestew fl-aħħar jiem. Fosthom 9 miljun euro fis-sptar privat u l-ftehim li permezz tiegħu l-ajruplani tal-EasyJet se jiġu f'pajjiżna. Żied li dan kollu huwa riżultat tal-viżjoni li dan il-gvern għandu għall-pajjiż biex ikun l-aqwa fl-effiċjenza, fil-kompetittività u fl-investiment dinji. Fisser kif fuq kollox is-suċċess jinkiseb riżultat ta' deċiżjonijiet li jittieħdu, anke meta ma jintoġbux minn kulħadd. Our role as government is to keep oiling the engine so that our businesses, the local entrepreneurs who are the powerhouse that our economy has, keep flourishing. We will continue to do so by creating the right climate, taking the right decisions, while ensuring stability and peace of mind.